fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba tal-Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Illum qegħdin nagħmlu t-tifkira ta' San Domeniku, apostlu tar-Rożarju li daħħal id-devozzjoni kbira fil-Knisja ta' din it-talba hekk sabiħa. Biex tiċċelebraw kif jixraq dawn il-misteri qaddisa narfu ħtijietna u b'qalb dima nitolbu maħfra. Nistqal Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jien għadni b'ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għamil, billi ħallejt birjieti, ħtija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqadsa Marija dejjem Verni lill-Anġu u l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija l-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfirna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina. Il-udisa din nofruha għal Loreta u John Mejla. Nitolbu. Mulej, int għamilt lil San Domeniku predikatur mill-aqwa tal-verità tiegħek. Għamel li huwa jgħin lill-Knisja tiegħek bil-merti u t-talim tiegħu u li jidħol għalina quddiemek fit-talb qaddis tiegħu. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-Ktieb tan-Numri. F'dak iż-żmien Mirjam u Aaron gergru kontra Mosè minħabba il-mara ta' Kus, għax kien ħabb martu waħda minn Kus. U huma qalu, jaqgħu il-mulej lil Mosè biskellem, ma kellimx lilna wkoll, bil-mulej semagħhom. Mosè kien bniedem umli, l-aktar umli fost il-bnedmin li jgħu fuq wiċċ l-art. U l-mulej minnu fih qal lil Mosè, lil Aaron u lil Mirjam, uħorġu it-tlieta li intom lejn it-tinda tal-laqa, u ħarġu it-tlieta li kienu, u niżel il-mulej f'kolonna ta' sħab, u qgħad fil-bib tat-tinda u sejjaħ lil Aaron u lil Mirjam u resqu it-trejn u qalulhom. Isimgħu kliemi, jekk xi ħadd minnkom ikun profeta, jiena il-mulej nidillu viżjoni u nkellmu fil-ħolm. Mhux hekk ma' Mosè il-qaddej tiegħi, il-bniedem li fdajtu dari, jiena nkellmu wiċċ imwiċċ, inkellmu mhux biex bijat imma bidjer u jara s-sura tal-mulej. Kif mela ma bżajtux titkellmu kontra Mosè il-qaddej tiegħi? Bil-mulej xel bil-killa għalihom u telaq. Kienet għadha anqas biss telet isħaba minn fuq it-tinda, meta Mirjam inksid bil-ġdiem, bajda bħas-silġ. Aaron ħares lejn Mirjam u ra kollha ġdiem. U Aaron qal lil Mosè, nitolbok ja Sidi, la tħallinix nitabbew bil-pis ta' dnub li aħna tbellaħna biex għamilna. Tħallijiex qisha xi ħaġa mwilda mejta minn ġu fomma, b'ġisimha nofsu mit-tiekel. U Mosè għajat quddiem il-mulej u qal, Alla, nitolbok fejn jaqa'? Il-kelma tal-mulej. Sar responsorjar u ngħidu flimkien, mulej ħassar ħtijietna għaliex dnibna. Mulej ħassar ħtijietna għaliex dnibna. Ikollok ħnina minni u Alla fit-tjubitek, fil-kobor tal-ħnina tiegħek ħassar ħtijieti. Aħsinni kollni meħtija tiegħi, naddafni bid-dnub tiegħi ngħidu flimkien. Mulej ħassar ħtijietna għaliex dnibna. Għax jiena narafhom ħtijieti, id-dnub tiegħi qudiemi u dejjem. Kontrik biss jiena dnibt u dak li hu ħażin f'għajnejk għamilt ngħidu flimkien. Hekk jien ara fis-sewwa tal-kelma tiegħek, bla teba jidher il-ħaq tiegħek. Ara, jiena ssawwart fil-ħtija,
fid-dnub nislitni ommi ngħidu flimkien. Oħloq fija qalb safja Alla u spirtu qawwi ġeddet fija. La twarrabnix minn quddiemek, tneħħix minni l-ispirtu qaddis tiegħek ngħidu flimkien. Inqumu bil-wifqa. Rabbi, inti li ben Alla, inti is-Sultan ta' Izrael. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu skont San Mattew. Wara li l-folla kielet Ġesu minnu fih ġija lid-disċipli tiegħu fuq id-dajsa u jmorru qablu x-xatt ieħor sakemm jibgħat lin-nies. Wara li bagħat in-nies tela waħdu fuq l-għoljiet biex jitlob. X'kien sar fil-għaxija kien għadu hemm fuq waħdu. Id-dajsa kienet diġà f'nofs il-baħar titħabat mal-mewġ għax kellhom ir-reħ kontra tagħhom. Fir-raba' sara tal-lejl mar lejn in-naħa tagħhom miexi fuq il-baħar. Huma rawh miexi fuq il-baħar u twewru. Dan xi fantażma qalu u għabdu jgħidu bil-biża'. Iżda hu minnu fih kellimhom u għalilhom: għamlu l-qalb jiena hu tibdew xejn. Wieġeb Pietru u għallu: mulej, jekk huwa int, ordna li niġi ħdejk fuq l-ilma. Ejja, għallu Ġesu. Pietru niżel mid-dajsa, qabad jimxi fuq l-ilma u jersaq lejn Ġesu. Iżda meta ra r-rieħ kien qawwi, beża ħafna u beża li jeraq u beda jgħajjat u jgħid: salvani mulej. Malar Ġesu mettidu, qaboddu u għallu: bniedem ta' fidi żgħira, għaliex iddubitajt. Meta mbagħad it-tnejn telgħu fid-dajsa, ir-reħ waqaf. Dawk li kienu fid-dajsa ixteħtu qudiemu qalu: tassew int bin Alla. Qasmu għan-naħa l-oħra u marru fl-art tal-Ġennesaret. In-nies temmek għarfuh u xerdu l-aħbar ma' dawk li nħawi kollha. Dew irresqulu qudiemu l-morda kollha u jitolbuh iħellihom imissuh imqar tarf il-libsa u dawk kollha li messewh fiqu. Il-kelma tal-mulej. Quddiem Ġesu u l-imħabba tiegħu u l-qawwa tiegħu hemm żewġ modi kif wieħed jersaq lejh. U llum għandna żewġ kategoriji ta' nies li jersqu lejn Ġesu. Għandna Pietru u dawk in-nies li qalu biżżejjed jekk immissu tarf il-libsa tiegħu u nfiqu. San Pietru illum naraw f'waħda mill-kontradizzjonijiet tiegħu għax San Pietru mimli dawn illi hu jiżattat u mbagħad juri ruħi dgħajjef. Ħajtu kollha kienet hekk. Illum għandna dan l-eżempju. L-ewwel qallu: jekk inti Ġesu, ippermettini ġi fejnek, u hekk għamel. Imma x'ħirra d-diffikultà tar-reħ qawwi beda jibża. U hemmhekk il-paroli ta' San Pietru ġew fix-xejn. U mbagħad x'ħin Ġesu kemm hija fuq id-dajsa qallu: int bniedem ta' fidi żgħira. Flok ma qallu bniedem bla fidi għaliex quddiem il-mulej biżżejjed ftit fidi li tista' tfejjaqni. Bħal it-tieni kategorija ta' dawn in-nies bil-morda tagħhom qalu: jekk irnexxielna mmissu biss sabgħina mal-man ta' Ġesu infiqu. Ara x'fiduċja kellhom dawn in-nies
Walhekk il-Vanġelu mbagħad qal u dawk kollha li messewh fiequ. Issa dalgħodu eżes sbieħ. Għandna fiduċja fil-mulej. Taf fejn nuruha din il-fiduċja jekk quddiem il-problemi tal-ħajja nibqgħu marbutin ma' Kristu. Għax ħafna drabi aħna bħal San Pietru impaxbxu tabari għaddisin u mbagħad fil-prova nuru illi fidi kważi m'għandna xejn. U għalhekk naħseb li illi l-qudiesa ta' kuljum trid tenna biex inkabru fina l-fiduċja fil-mulej. U l-fiduċja nuruha propju fejn naraw il-mewġ kontra tagħna, fejn naraw il-problemi illi ftit nistgħu insolvuhom. Veru, umanament aħna dajfa, aħna deboli, però bi ftit fiduċja nistgħu nirbħu dik il-grazzja minn Ġesu. Għax Ġesu les dejjem li jenna, imma jekk aħna m'għandniex fiduċja, ir-rapport tagħna miegħu jitlef kull sens. Għalhekk ejjew nitolbu bl-interċessjoni ta' San Domeniku, illi kien divot kbir tal-Madonna, kien predikatur kbir, ħalli il-kelma tagħha tqawwina dejjem biex ikollna dik il-fiduċja neċessarja biex ngħixu ħajja serena kif jixtieq il-mulej minna. It-talba tagħna kollha fiduċja titla' quddiem Alla l-Missier permezz ta' Ibnu Ġesu li huwa dejjem ħaj biex jidħol għalina. Għalhekk nitolbuh u ngħidulu: Isma' Missier libnek il-Aziz, isma'na Missier bibnek il-Aziz. Għall-Knisja sabiex tkun sinjal ħaj ta' għaqda għall popli kollha nitolbu: Isma'na Missier bibnek il-Aziz. Għal dawk li mhumiex insara sabiex il-prattika tal-virtujiet u x-xewqat tas-salvazzjoni jiftħulhom it-triq għal Kristu, is-Salvatur tal-bnedmin kollha nitolbu: Isma'na Missier bibnek il-Aziz. Għal dawk li jinsabu mnikta, jiġifieri għalina, biex insiru nies kapaċi li jisimgħuhom, jifhmuhom u jsabruhom nitolbu sabiex induru lejn Alla mhux biss fil-bżonn biex nitolbuh imma wkoll biex irroddulu ħajr għal ġid kollu li jsawwa fuqna nitolbu. Isma'na Missier. Għall-morda, speċjalment dawk li jitolbuna nitolbu għalihom permezz ta' din il-qoddiesa li ħafna minnhom ikunu din isegwuha biex il-mulej iqawwi fihom dik il-fiduċja li ma jaqtaw qatt qalbhom quddiem il-mart jew quddiem il-biża' tal-futur nitolbu. Fiskiet nitolbu skont l-intenzjoni personali tagħna. Mulej Alla tagħna, għatina dejjem l-għajnuna tiegħek biex insiru nixbħu lil-ibnek il-Aziz li fih in-natura divina ingħaqdet man-natura tagħna l-bnedmin. Int li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubita jtajtna dan il-ħobs li nofrulek, frott tal-art u xogħol il-bliedem li minnu jisralina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dal-ilma u l-inbiti u tusem fin-natura divina ta' Kristu kif jinseb magħna fin-natura tagħna l-bnedmin. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubita jtajdna dal-inbit li din nofrulek,
frotta d-dilja u xorb bniedem li minnu jitralina ix-xorb tar-Ruħ. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom kun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Fil-ħnina tiegħek mulej bl-interċessjoni ta' San Dominku isma' t-talb li qegħdin nagħmlulek u bil-qawwa setana tas-sakrifiċċju li qegħdin nofrulek wetta u ħares bil-grazzja tiegħek lil dak kollha li jiddefendu l-fidi bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom nerfgħu qlubna l-fuq niżuħħar lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xxiela tas-sew Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox tajjeb u daġid tas-salvazzjoni tagħna li dolodu u f'kull sitwazzjoni tal-ħajja irrodurek ħaj. Lilek tfaħħar il-ġemma tal-qaddisin fis-sema u ġieħ li jint tajtu għal-merti tagħhom u ġieħ moti li l-istess doni tiegħek int tallimna bl-eżempju ta' ħajjithom u tiegħek magħhom bil-għajnuna tat-talb tagħhom. U aħna imdawrin minn sħab kbir ta' xhiela qalbna qawwija niġġu triq li għandna qudiemna biex niksbu magħhom il-kuruna tas-seb minsuġa minn wart li għad ma jitbel bi Kristu Sidna. Għalhekk mal-anġu l-qaddisin intennu l-innu ta' tifħir u ngħidulek bla għeda Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, f'mawtu l-arti u li bil-glorja tiegħek u sanna fil-għoli tasma' Qaddis tas-sew int mulej inti l-għajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk li tolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien ser jingħata biex minn rajħ jibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġerat il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u xorbu minnu l-kol għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal-maghfira tad-dubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi inħabbru l-mettijek mulej x'għandi bil-ferq u mentijek nistennuk. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-awment ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċa tas-salvazzjoni u rodurek ħajra xogħġbok tilħana hawn quddiemek biex ngħaduk. Miċ-ċokontani tolbu l-Ispirtu Santi għadna f'ġisawijiet li jenna nieħdu sehem il-ġisew id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fi knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taf li mħabba flimkien mal-Papa Franċesku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-Ministri u l-poplu li jint għażilt għalik. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Loretta u John Mejla li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din-dinja. Ftakar f'ħutna dawk li raqdu bit-tama tal-awmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dar tas-seb tiegħek. Ħen għalina l-kol nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi mqaddsa Alla Marija, San Ġusepp, l-Apostli, San Dominku u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infarruk u nsabħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġew glorja għal dejjem ta' dejjem. Biftit fidi narfu li Alla huwa missierna
jekk aħna ftit fiduċja nafdaw kollox fih. Ejjew illum inħallu fidejn il-mulej biex jurina l-imħabba tiegħu u hekk nitolbu kif għallimna. Missierna li inti f'ismawet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-dubitna, bħalma nafru l-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fil-li ġrib iżda l-iżda mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjiba u ħina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex ikun ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw elena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek, inħallilkom islem nagħtikom islem tiegħi, la tħares lejn nubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslem u l-għaqda li jint trid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi ta' Ġesu tkun dejjem magħkom. Għatu sinjal ta' paċi li xulxin. Il-ġisem u d-dem ta' Kristu f'dan il-kalċi li se nitqarbu bihom ikun jisfewna għal ħajja ta' dejjem. Ħarru f'Talla li tnaħħi d-dubitna. Mulej Ġesu Kristu. Danu Ġesu, danu l-ħarru f'Talla li jnaħħi d-nubet ta' dinja. Ħejn jinaħna l-mistidna għall-ikla tal-ħarru. Il-ġisem ta' Kristu jħarisna l-ħajja ta' dejjem.
Ħsieb qasir tad-9 jum tal-kwindiċina tal-Madonna. Tlaqt ruħek fidejn dak li hu l-Ħalli u Alla tiegħek. Dak li minnek inkarna u hekk mort fil-ħajja mhux ninżusa. Għalhekk fidi sħiħa insejħulek ħinja, int li int safja u bla teba. Insejħulek fil-veru sens tal-kelma, Alla. Ikollok il-kol ngħidulek itlob il-Kristu u ħdejh int mort sabiex issalva l-ruħna. Amen. Il-mulej ma'kom. Nitolbu. Mulej, biex il-Knisja tiegħek fix-xewqa tagħha ta' rabta sħiħa miegħek titwettaq bil-qawwa ta' dan is-sagrament tal-Ewkaristija li bih tqarbilna fit-tifkira ta' San Dominku. Għamel li bħalma u mexet ħafna l-qoddim fil-predikazzjoni ta' dan il-qaddis, hekk ukoll issib l-għajnuna tat-talb tiegħu bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Sant. Morru u għejxu il-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba li kulħadd. Madonna ta' binu, o ta' nar